Aħna b'dil-Forza Nazzjonali rridu nagħtu bidu on the ground veritier għal politika tal-kunsens fejn il-poplu matul il-leġislatura kollha iħossu parti mhux biss mid-decision making imma wkoll mill-implementar ta' dawk id-deċiżjonijiet. Aħna ħankunu hemm biex naraw il-Gvern tal-Forza Nazzjonali ipoġġi ir-ruħ laburista illi tilef il-moviment laburista fil-Gvern, aħna ħankunu hemm biex dik ir-ruħ laburista narawha fil-Gvern tal-Forza Nazzjonali. Aħna qegħdin hawn biex dik il-ħolma tagħkom, dik il-ħolma tagħna, dik il-ħolma ta' wliedkom u dik il-ħolma ta' wliedna aħna ħanamluha realtà. U fit-3 ta' Ġunju kif intom tatuna il-kunsens tagħkom biex aħna nagħmlu hekk, aħna ħanġeddu l-patt tagħna magħkom biex inservukom Maltin u Għawċin l-ewwel.